Kont fajjeġ kejken, kont inqatta ħafna ħin flimkien man nannu tiegħi fl-eliq imellejn. In-nannu dejjem qalli l-iskola qatt ma mar, iżda dan tallem il-ħajja kemm il-feħ kemm il-imrar. In-nannu kien għallimni il-ħajja jibħal qwil, l-għażin xogħol għali u il-giddi bħallil, is-sewwa ħabib Alla kull dejn jieħudu bġid, l-ewwel il-pappa mbagħad l-umpappa min għandu ħalq u jgħid li jrid. Kien jgħid li Alla jalaq bib u jiftaħ mija, attent min jorqod żgur ma jaqbad ħut, min jola żejjed jieħu sabta kbira u li x-xewqat ma jimlewx il-but. B'demm il-firqa ġiet ma jsir il-giddi pomru qasir, min tafu tistaqsix għalih u kliem ix-xieħ dejjem żomm fih. Il-ħajja nżulu tlajjan mistoqsija oħt il-erf, il-ftira sħuna tajba u s-self u it-telf, il-flus tagħmel triq fil-baħar għan-niżla kull qaddisjejn, toġġ il-flieles qabel ifaqsu ħadd ma jagħmel xejn għal xejn. U Alla jalaq bib u jiftaħ mija, attent min jorqod żgur ma jaqbad ħut, min jola żejjed jieħu sabta kbira u li x-xewqat ma jimlewx il-but. B'demm il-firqa ġiet ma jsir il-giddi pomru qasir, min tafu tistaqsix għalih u kliem ix-xieħ dejjem żomm fih. Min jixtieq il-den il-ġaru jiġi f'daru, il-qasba żgur ma ċċaqċaq xar xejn, aħseb fil-ħażin biex ma jonqos it-tajjeb, tinsix fejn tħobb il-qalb jimxu r-riġlejn. Illum in-nannu m'għadux magħna li għallimni qatt ma ninsih, nużżu dejjem eġġo qalbi kliem ix-xieħ żomm fih. Kliem ix-xieħ żomm fih.